Ġenituri li tlieta ma jibatux lil uliedhom l-iskola jew fiċ-child care center se jiġu skużati. Din hija waħda minn numru ta' miżuri li ħabbar il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet bħala prekawzjoni fid-dawl li pajjiżna qed jintlaqat minn temp estrem li jinkludi b'mod partikolari riħ qawwi li jilħaq forza ta' rifnu, xita u anke silġ. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħareġ twissijiet fl-ogħla livell li se jibqgħu jiġġeddu għal mill-inqas it-3 wara nofsinhar. Minn barra hekk, l-istess uffiċċju qed ibassar li bejn it-2 u 3 ir-riħ se jitlaq għal forza 9. Għal dan il-għan, il-Gvern ħabbar diversi miżuri ta' prekawzjoni għal protezzjoni ta' kulħadd. Il-Ministru Camilleri spjega li l-għan ewlieni u li kull min m'għandux għal xiex joħroġ mid-dar ma joħroġ. Intqal ukoll li wara li kien hemm diskussjoni mal-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-iskejjel kollha se jkunu qed jiftħu. Ħlief 3 primarji li jinsabu f'San Pawl il-Baħar, il-Qawra u anka il-Mellieħa. Minkejja dan, il-ġenituri li jqisu li aħjar ma jibgħatux lil uliedhom l-iskola se jiġu skużati. Dan japplika wkoll għal child care centers fil-pajjiż. Dan fil-waqt li l-MCAS tħabbar li l-lectures tiegħu se jkunu kollha online. Dwar il-ġbir tal-iskart, il-Ministru Camilleri ħabbar li fil-jum ta' 3 mhux se jkun hemm il-ġbir tal-Borża Sewda. Dan anke biex jiġi evitat li jkun hemm skart itir fit-toroq li joħloq periklu żejjed. F'diskussjoni mal-kap tas-Servizz Pubbliku, il-Ministru sqal li fejn ix-xogħol jippermetti il-ħaddiema tal-Gvern se jkunu qed jaħdmu b'mod remot. Minn barra hekk sqal ukoll li t-tanker tal-gaż f'Dellimara inħareġ il-barra minn postu biex tmexxa lejn post aktar sigur, kif dejjem ġara f'sitwazzjonijiet simili. Ġie sospiż ukoll is-servizz tal-Gozo Channel, anke fid-dawl tal-baħar qawwi li hemm fil-fliegu bejn Malta u Għawdex. Camilleri spjega wkoll ħidmet l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili, il-Pulizija u l-Forzi ta' Malta li se jkunu qed jassistu u jgwidaw lill-poplu Malti. Fil-fatt, il-Korp tal-Pulizija se jkollu żieda ta' ħaddiema li se jitlu mill-loft tagħhom li se jkunu qed jassistu f'pożizzjonijiet strateġiċi. Il-Ministru temm l-appell biex in-nies ma jħorġux sakemm ma jkunx ta' verament bżonn. Appella wkoll biex jiġi evitat li persuni tilgħu fuq bjut jew f'postijiet floli għax dawn ikunu ta' periklu. Tifhmuna li aħna għandna obbligu illi nippreparaw lis-soċjetà tagħna anke permezz tal-entitajiet tagħna sabiex jekk jiġri dak li qed jiġi mbassar li jiġri, kulħadd jista' jkun preparat u kemm jista' jkun nevitaw li jkollna disgrazzi bħalma sfortunatament ċieli kellna fejn jidħol dawn iċ-ċirkostanzi. L-appell tagħna allura illi kulħadd jieħu il-prekanzjonijiet.